Alla kbir mulejn tal-għaloli, sultan qawwi, tkun imbirek mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu tal-Aziz qegħdin inkomplu din il-ġimgħa li fija qegħdin infakru l-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu. Illum fil-Vanġelu se niltaqgħu maġraj oħra tal-qawmien. Ġesu li jiltaqa' mad-dixxipli u mawsejrin lejn Emmaus. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Dil-qudiesa qegħdin nofru għal bżonn ta' Helen, Brian, Stephen, Catherine u wiliedhom. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inta kull sena tferraħna fil-festa solenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Fit-tiba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja, jistħoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix bisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' tlieta ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu is-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. Xirra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajneh fuq u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu minn idu il-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-kiesi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħħal magħhom fit-tempju jimxi jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lil Alla. Għarfu li kien l-istess wieħed li s-soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Faħru l-mulej u x'għandru ismu. Għarfu li l-ġnus l-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu. X'għandru l-eġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ma ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu.
nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Javew Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil-Iżak. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh u hu qalilhom: X'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? Huma wafqu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawk il-jiem? X'ġara staqsihom Ġesu? Qalulu: Dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-emilu fil-kliem, quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassis il-kbir u l-kapijiet tagħna taħ f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdel l-Iżrael. Iżdissa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rafx. Għallhom Ġesu: Kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti, ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, għamel ta' bir-ruħu li hu se jibqa' sejjer iktar il-bogħod. Iżdu ma ġeluh jiltaqa' magħhom u qalu jibqa' magħhom u qalulu: Ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom u waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżdu waqf minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: Ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u ma jitkellmu fit-triq u jfissrulna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: Il-mulej qam tassew u der l-irxmu. Huma lkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. F'dan il-Vanġelu li għadna kemm qrajna, għandna esperjenza oħra ta' Kristu imqajjem. U din l-esperjenza tal-lum nistgħu ngħidu li aħna ngħixuha kull nhar ta' Ħadd. F'dan l-Vanġelu għandna l-istruttura tal-Quddisa. Ħanaraw l-esperjenza u kif Ġesu irnexxielu jedukawhom fil-fidi u kif għarfuh. Għax f'din l-istorja hemm l-istorja tiegħi u tiegħek u tal-konverżjoni tagħna. Meta l-Vanġelu jibda billi hemm dawn iż-żewġ dixxipli
sejrin lejn Emmaus. Dawn qegħdin jitħattu bejnietom, dialogu magħluq bejn tnejn. Qegħdin fuq ix qegħdin jitħattu. Xi nisa qalulhom li Kristu qam, però huma qegħdin jaħarbu għax din l-aħbar għadhom ma jistgħux jifhmuha u għadhom ixxukjati bil-mewt ta' Ġesu. U f'din il-mixja huma sejrin jitbedu minn Ġerusalemm, jitbedu mill-komunità, jiġi Ġesu minn warajhom jilħaqhom u jistaqsihom fuq ix qegħdin jitkellmu. Issa għal xi raġuni jew oħra ma għarfuhx lil Ġesu. Però x'insaqsihom fuq ix qegħdin jitkellmu u dawn qalulu fuq dak li kien ġara f'dawn l-aħħar jiem, jiġifieri l-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu, Ġesu hawnhekk ma tħomm soluzzjoni diretta. Laqqas qalilhom li kien jaf. Imma ħalla lilhom jesprimu lilhom infushom u hemmhekk huma setgħu jagħtu l-verżjoni tal-affarijiet. Kieku rid Ġesu jagħti soluzzjoni ta' malajr, kien jaqbad jgħidilhom jiena hu u l-istorja kienet tieqaf hemm. Però Ġesu għażel li jkun edukatur tajjeb magħhom. U għalhekk beda jistaqsihom u beda jfakkarhom l-Iskrittura li tgħid li Ġesu kellu jqum. U f'dan l-istadju il-qalb tagħhom bdiet titħeġġeġ. Bdiet titħeġġeġ għal dan il-misteru li huma stess kienu qegħdin jgħixu. U l-istess jista' jiġri fil-ħajja tagħna. X'in nisma' l-kelma t'Alla, l-ewwel ħaġa li nagħmel il-qalb tiegħi tibda titħeġġeġ. Nibda nifhem, nibda nispira ruħi. U dik tkun ta' preparazzjoni għal vera laqgħa mal-mulej. Niftakru dik il-paraboli jgħidilna Ġesu taż-żerrija. U biċċa minnha taqa' u ma tħallix frott, oħra tħalli l-frott ta' afar tajba. U l-esperjenza tal-art tajba hi l-esperjenza li aħna jkollna tal-qawwa ta' Alla, tal-qawwa tal-Ispirtu. Allura dawn id-dixxiepli mbagħad baqgħu mexjin ma' Ġesu jispjegalhom qalbhom qiegħda titħeġġeġ. Ġesu milli jidher jixtieq jibqa' magħhom, però l-Vanġelju jgħidilna ta' birruħu ħajibqa' sejjer. U hawnhekk għal darba oħra Ġesu iħalli f'idejhom biex huma stess jieħdu l-inizjattiva. Kienet drawwel dak li jkun meta miexi u wasal il-lejl, nafu li jkun hemm il-periklu f'dawk it-treqqat, allura kienet l-użanza lil dak li jkun tistiednu jgħaddi l-lejl għandek biex l-għada jkompli l-vjaġġ. Però Ġesu għamel ta' berruħa jibqa' sejjer. Ħalla lilhom jistednuh jieħdu l-inizjattiva u għax ħadu dik l-inizjattiva żgħira imbagħad għarfuh ippremjahom billi għarfuh fil-qsim tal-ħobs. U din tgħallimna ħaġa oħra li aħna fil-mixja tagħna bħala nsara hemm bżonn xi kultant nieħdu dik l-inizjattiva bħal għamlu dawn id-dixxiepli. Bil-Malti ngħidu għejn ruħek u Alla jgħinek. Jekk nixtiequ bidla fil-ħajja tagħna, importanti nagħmlu dak il-ftit sforz. Imbagħad ġara fl-aħħar. Ġesu jaqsam il-ħobs, dawn id-dixxiepli jarfu li kien Ġesu u għal darba oħra malli jarfu min kien jisparixxi minn qudiemhom. Din l-esperjenza ta' Kristu mqajjem li tkun għal ftit momenti, għal mument qasir, għal ftit sekondi, li mbagħad titfek biex issir apostlu tiegħu. Dawn l-apostli, dawn id-dixxiepli ta' Emmaus, dak il-ħin stess jaqbdu jmorru lura għalkemm kien idlam għalkemm kien il-lejl, imtlew bil-qawwa biex imorru jitkellmu mal-apostli biex huma jsiru xhieda tal-qawmien ta' Kristu.
Jew nitolbu l-Mulej jagħtina l-qawwa li meta aħna nesperjenzawh bħal medna l-bieraħ mhux nippruvaw nikkapparraw dik l-esperjenza imma naġlu naqsmuha mal-oħrajn. Jekk ma naqsmuhiex mal-oħrajn, kull ma tagħmel tista' tnawwar fina. Jekk inżommuha għalina għal xejn. L-esperjenza ta' Ġesu Alla jagħtijilna biex aħna nagħtuha l-oħrajn, biex inkunu l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa flimkien ma dawn l-offerti tal-ħobs u tal-inbit, irresqu t-talbiet u l-intenzjonijiet kollha tagħna, mod speċjali għal morda dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom u għal dawk li qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet matul din il-pandemija. Nitolbu għalina lkoll biex dan iż-żmien li qegħdin qattaw id-dar neħduh bħala opportunità, bħala inizjattiva bħal magħmlu d-dixxiepli biex noqorbu aktar lejn Alla u lejn xulxin. Nitolbu fuq dan fil-waqt li noffru il-ħobs u l-inbit li Sidna Ġesu Kristu. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej dal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Itolbu tibri s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għal tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tas-sagrifiċċju u tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-korla tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ u l-ġisem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għejd tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal:
Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajr, għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lejna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutina li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew maqgħudin flimkien anki intom id-djarkom, ejjew ngħidu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Kristu għammil mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammil mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mew, għawietu setan, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammil mew, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Jibissi namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jina nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Inti naddafna mulej minn dan it-taħsir tal-imoddi. Għatina li tqarbina mqazza li għamilna fis-sagrament ta' ibnek, tbiddilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U s-sanduru lejn Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna jistess minn dan il-post. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet jimħabetek, tana Marija.